with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ħanin li tista' kollox, minnek ġej li l-fideli tiegħek jagħtuk servizz xieraq u taġieħ. Għamel li mingħajr ebda tfixkil inħaffu biex niksbu l-wedit tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżis, Alla ma jreġġax lura d-doni u s-sejħa tiegħu. Bħalma fil-moddi intom ma kontux tobdu lill-Alla, imma issa sibtu l-ħnina tiegħu minħabba d-diżubbidjenza tagħhom, hekk huma wkoll mhumiex jobduh minħabba l-ħnina li sibtu intom minn għandu, ħalli issa huma wkoll isibu l-ħnina. Għax Alla ħalla lil kulħadd fil-jasar tad-diżubbidjenza biex jagħmel ħnina ma' kulħadd. Kemm huma akbar lana l-erf u l-għaqal ta' Alla, kemm tassew ħadd ma jista' jarbel il-ġudizzju tiegħu u jifhem it-triqat tiegħu. Għax min qatt tara f'moħħ il-mulej, min qatt taħ l-ewwel biex jistħoqlu l-ħlas. Kollox ġej minnu, kollox permezz tiegħu, kollox għalih. Lilu l-glorja għal dejjem ta' dejjem, amen. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Mulej, fil-kobor ta' tjubitek weġibni, flimkien. Mulej, fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Jiena msejken u batut, terfani Alla salvazzjoni tiegħek. Infaħħar l-isem ta' Alla bilana, inkabru bana tarat il-ħajr, flimkien. Mulej, fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Ek jaraw l-imsejkna u jifirħu u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla għax jisma' l-fqajrin il-mulej ma jistmelx lill-imjassrin tiegħu flimkien. Mulej fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Għax Alla isalva lil Sion u jibni l-bliet ta' Ġuda u huma jerġgħu lura u jagħmru fiha. Jirtuwa wliet il-qaddejja tiegħu dawk li jħobbu lill-ismu joqogħdu fiha flimkien. Mulej, fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Jekk iżommu fil-kelma tiegħi
tkunu tassew disċipli tiegħi jgħid il-mulej u tarfu il-verità. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-kap tal-Fariżej li kien stiednu, meta tagħti ikla jew pranzu tistedinx il-ħbiebek jew il-ħutek jew l-qrabatek u anqas ġirinonja għax għandhom nejn imbagħad jistiednu lilek huma u hekk iroddulek il-pjaċir li tkun għamiltilhom. Al kontrarju meta tagħmel ikla, stieden il-foqra, il-matubin, it-sopop u l-omja u ħinijint għax dawn m'għandhomx minn fejn iroddulek pjaċir bi pjaċir, imma iroddulek Alla meta l-ġusti iqumu għal-ħajja. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bil-Malti hemm espressjoni li tgħid patta para patta. Tintuża l-aktar meta xi ħadd ipatti b'azzjoni ħażina għal azzjoni ħażina li jkun irċieva. Isa l-espressjoni li semma Ġesu għajn bajn u sinna b'sinna. Nafu kemm issir ħsara meta jiġri hekk u speċjalment nafu x'ħerba issir meta jkun hemm gwerra li tibda patta para patta u tispiċċa ħafnar. Bħalissa qegħdin naraw kemm vittmi innoċenti jispiċċaw maqtula f'Gaza u ftit qabel kemm vittmi innoċenti spiċċaw maqtula f'Iżrael. Kif qal il-Papa, il-gwerra hija falliment. U aħna qegħdin mal-vittmi nuru solidarjetà mal-vittmi tal-atroċitajiet ma' dawk li ġa għaddew jew għaddejjin minn tbatija kbira minħabba il-vjolenza, il-mibeda, id-disprezz li l-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Fihom irridu niftakru u għalihom irridu nitolbu. Fl-Evanġelu llum Ġesu ma jsemmix azzjoni ħażina li ssir bit-tpattija ta' azzjoni ħażina, imma l-kontra, pjaċir li jitpatta bi pjaċir. U jieħu l-okkażjoni li hu kien mistieden għal pranzu għand wieħed mill-kapijiet tal-Fariżej u nafu li Ġesu kien imur għand kulħadd. U lil dan jgħidlu biex meta jistieden ma jistedinx lil dawk ta' ġewwa li jistgħu jpattulu pjaċir bi pjaċir, imma lil nies li minħabba il-kundizzjoni tagħhom qatt ma jistgħu iroddulu lura il-pjaċir li qed jagħmlilhom. Nifhmu ċar f'din is-silta li Ġesu mhux qed jitkellem sempliċement fuq il-min tistieden għall-ikel, imma li qed jgħid hija xi ħaġa iktar fil-fond fil-ħajja kif aħna nħarsu lejn l-oħrajn. Kif nibnu relazzjonijiet mal-oħrajn u l-mod kif nittrattawhom. Ġesu mhux qed jgħid li lil dawk qrib tagħna, jiġifieri tal-familja, il-qraba, l-ħbieb m'għandniex nistmawhom, anzi u jrid li nuru rispett u mħabba kbira lehom. Imma li jrid Ġesu huwa li ma nitlux fil-mentalità għax jien għamiltlek pjaċir, issa nistenna pjaċir minn għandek. Mentalità illi tkejjel għax jien tajtek xi ħaġa, nistenna xi ħaġa minn għandek. Tgħiduli mhux naturali din li tistenna xi ħaġa lura. Iva, l-ħsieb jiġi naturali u l-gratitudni sabiħa.
Imma Ġesu jridna ma nitlux f'din il-mentalità ta' pjaċir bi pjaċir. Sa niftehmu hawn Ġesu mhux qed jitkellem hawn fuq pjaċiri ħżiena, qed jitkellem fuq pjaċiri tajbin. Mhux qed jitkellem Ġesu fuq min jagħmillek pjaċir b'qerq, bi frodi, korruzzjoni, azzjoni bħal dik hija ħażina fiha nnifisha. Anki jekk minn barra tidher illi qed taġevola lil xi nies u tagħmilhom kuntenti. Imma Ġesu qed isemmi li mmorru lilin mill-mentalità ta' pjaċiri tajbin. U għalhekk li jsemmi nies illi minħabba il-kundizzjoni tagħhom ma jistawx ipattulek pjaċir bi pjaċir. U qed jgħid aħseb fil-fqar, dawk li huma fil-bżonn, f'tant persuni li m'għandhomx min joħsiebhom. U għatihom mhux biss li se taqla xi ħaġa lura minn għandhom, u hekk l-imħabba tkun imħabba li tixbaħ il-dik ta' Alla li ħabna qabel ħabbejni aħna. U li din l-imħabba wrijilna speċjalment f'Ġesu fil-ħajja kollha tiegħu sal-aħħar. Meta ngħixu b'din il-qalb ġeneruża, nindinaw kemm tagħmilna tassew ferħana u nsibu il-ferħ li nagħmlu il-ġid lil dawk li huma fil-bżonn. Hemm insibu tassew il-ferħ fil-ħajja tagħna. Tolbu l-mulej illum għatina qalb ġeneruża, qalb li tixbaħ il-tiegħek, tħallinix infittxu lil nfusna u għejna nintebħu kemm ngħixu aktar ħilsa u ferħana meta nkunu nixbħu lilek fil-ġenerożità tiegħek. Issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek, ejna mulej biex tkompli x-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej qalb tixbaħ lil tiegħek, qalb ġeneruża li tkun lesta tieqaf ma' dawk kollha li huma fil-bżonn u li għaddejjin minn tbatija nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li qegħdin jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fl-Ukrajna, għal-paċi fl-Art Imqazza, f'Gaza, f'Iżrael, għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lej il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal dawk li għandhom xi eżamijiet biex permezz tal-istudju tagħhom jaqtaw il-frott tal-istudju li jkunu għamlu anki billi inti tgħinhom fil-eżamijiet tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem infittxu li bi kliemna insebħu u nqazzu u nfaħru l-isem imqaddes tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mnidejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li s-sagrifiċċju li serin inġeddu jitlaq qudiemek bħala offerta safja illi tniżżel fuqna l-kotra ta' ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nisqaru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħal kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bledmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna drubietna bħalma naħfru lil minħati għalina. Wala daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, kabbar fina Mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu il-ġid imwiet lil min jirċevihom. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla.
Naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ ninformawkom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta qed tilqa' ordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2024. Id-djarju li huwa bil-Malti jinkludi l-iskrittura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u dati tal-festiv Malta Għawdex fost l-oħrajn. Biex tordna l-kopja tiegħek, żur knisja.mt/djarju. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkola ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Nofru dan ir-Rożarju għal daw kollha li minħabba il-gwerer u l-ġlied huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tagħhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna u jqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġena l-erbieħ kollha u jnid dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li l-Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. Hu ġenere kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijek. Nikonsidraw fit-tini misteru tal-ferħ meta Sita Marija marret iżżur li l-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissna minna tal-infern u ġenere weħ kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi
grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġener erweħ kollha u għejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern
Hu ġeneru kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, palma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern, hu ġenera l-weħ kollha u għajn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek titnidu aħna ninibku nolfqu f'dan l-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan at-trufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa mis-sinna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, palma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja
Knisja, Itlob għalina. tal-ħniena, Itlob għalina. tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. it-tama, Itlob għalina. liżjed safja, Itlob għalina. liżjed nadifa, Itlob għalina. u xebba, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. seħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina qaddisa Alla. biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għati l-inna għaddija tijek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu itħollanina fit-taqbida kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ nifen lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lil-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalna l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Torokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlok glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.